Ftit wara li tnieda d-dokument tal-Partit Nazzjonalista dwar l-ambjent li joffri 171 proposta konkreta favur il-ħarsin tal-ambjent, l-qdiet ambjentali flimkien għall-ambjent aħjar u l-Front Ħarsien Awdizet fi stqarrijiet separati faħħru l-proposti tal-Partit Nazzjonalista. L-FAA qalet li dħul ta' drittijiet ambjentali taċ-ċittadini fil-Kostituzzjoni huwa l-ewwel pass essenzjali u din il-proposta ntlaqet tajjeb. L-FAA laqet ukoll tajjeb il-proposta ta' inċentivi fiskali għar-restawr ta' proprjetajiet ta' valur storiku u appellat lill-Awtorità tal-Ippjanar u l-Suprintendenza tal-Wirt Kulturali biex twaqqaf din il-mewġa ta' erda ta' dawn id-djar. Fl-istqarrija l-FAA laqet il-fatt li fl-aħħar wieħed miż-żewġ partiti politiċi ewlenin rrealizza l-rwol tiegħu u li jipproteġġi s-saħħa u l-kwalità tal-ħajja tan-nies f'pajjiżna aktar mill-interessi ta' numru żgħar ta' żviluppaturi. Sadattant il-Front Ħarsien Awdizet fl-istqarrija faħħar dak il qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil fit-tneddija tad-dokument dwar l-iżvilupp fiż-żonqor li se jinnegozja mill-iżviluppaturi taż-żonqor biex jingħataw sit alternattiv.